Il-Repubblika qed tagħmel proposti biex insaħħu d-demokrazija tagħna u l-parlamentari li nivvutaw ikunu jistgħu jagħmlu xogħolhom fi simna sew. Qed nipproponu li l-parlamentari jaħdmu full-time b'paga diċenti u bl-obbligu li jiffukaw il-ħin kollu tagħhom għax-xogħol parlamentari tagħhom. Il-parlamentari għandhom jingħataw nies biex jgħinuhom fir-riċerka, avukati indipendenti mill-gvern biex jgħinuhom jiktbu l-liġijiet u speċjalisti biex jgħinuhom jinvestigaw meta l-gvern jonqos jew jiżgarra. Jekk il-Parlament jaħses fuq il-gvern, isserraħ aktar rasek li int qed tagħżel nies b'poter vera li jirrappreżentawk. Aqra aktar fuq il-proposti tagħna fuq republika.org.